Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Gvern ipprovda d-dettalji prinċipali brabta mal-inizjattiva importanti li permezz tagħha se tkun assigurata stabbiltà fil-prezz ta' madwar 400 prodott tal-ikel essenzjali. Dan permezz ta' preżentazzjoni mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri li fisem il-Gvern ikkoordina l-implementazzjoni ta' din il-miżura. L-iskema li se tkun qed tibda mill-ewwel ta' frar li ġej u li se tibqa' fis-seħħ sal-budget li jmiss tixbor 15 il-kategorija ta' ikel li se jkunu qed jaraw roħs ta' 15% fil-prezz tal-bejħ rakkomandat tagħhom skont il-prezzijiet iffissati f'Ottubru tal-2023. Mill-ewwel ta' frar tal-inqas 15% roħs fir-recommended retail price, prezz stabbli għal 9 xhur sa dakinhar tal-budget, 15 il-kategorija ta' ikel, 400 prodott taħt dan l-agreement il-fuq minn 200 ħanut madwar Malta u Għawdex u din mistennija ovvjament tiżdied issa kif jitlu il-ħwienet tal-merċa wkoll. Dan wara qbil li ntlaħaq bejn il-Gvern flimkien mal-importaturi u bejjija jew sidin ta' ħwienet tal-merċa kbar favur stabbiltà fil-prezzijiet tal-ikel essenzjali quddiem l-isfida tal-inflazzjoni. Dawn il-kategoriji ta' ikel ġew magħżula fuq bażi ta' kategoriji ta' ikel l-aktar ikkonsmati mill-poplu u li kienu l-aktar affettwati mill-inflazzjoni. Dawn il-kategoriji ta' ikel jinkludu kapuljat frisku friżat kemm ta' ċanga tal-majjal jew mħallat, pork chops friski jew frizzati, saqajn ta' tiġiġ friski kemm f'pakketti u anke bil-qis, tiġiġ iffriżat kemm ippakkeġġat jew waħdu bil-qis jew ippakjat frisk, ħalib skimmed, semi-skimmed jew whole fi kraten jew fliexken ta' kull daqs, spagetti u penne f'pakketti ta' kull daqs, ton ta' żejt ta' tip skipjack, vegetable, soja u sunflower oil flanet ta' 70 gramma sa 200 gramma, esklużi dawk ta' ton ta' żejt skipjack jew yellowfin fibrajn jew żejt ta' żabuġa, corned beef ta' kull daqs li hu full fett, light jew binqas mluħa, cornflakes tal-pakketti jew boros, cream crackers ta' kull daqs, piżelli, brokkoli u spinaċi friżati f'pakketti ta' kull daqs, esklużi dawk organiċi, tea bags suwed importati ta' kull daqs, kafe instant u dikef ta' kull daqs, vegetable spreads li huma standard low fett jew binqas mluħa kemm f'tubi jew foil u french fries straight cut friżati f'pakketti ta' kull daqs. B'kollox madwar 400 prodott se jkunu bekk affettwati b'mod pożittiv grazzi għal din il-miżura e kif se jkunu qed jintlaqtu d-ditti kollha ta' dawn il-15 il-kategoriji ta' prodotti. Il-prodotti fil-kategoriji kollha li se jkunu qed jaqgħu f'din l-iskema se jkunu markati b'label speċifika li tindika tnaqqis fil-prezz tagħhom, dan fil-waqt li se jkunu elenkati fis-sit online. Din l-inizjattiva tott ukoll għal xiri ta' dawn il-prodotti online. Biex nagħmilha ċara, il-ħwienet ħajkollhom signage li jkunu qed jipparteċipaw, intu dieħel ħanut ħajkun hemm poster li jindika li dak il-ħanut qiegħed parteċipi f'dan l-agreement, kif ukoll sinjal fejn il-prodotti kollha li huma parteċipi f'dan l-agreement ħajkun hemm il-logo ta' stabbiltà bil-prezzijiet kif varjew minn qabel għalissa. Sa dan it-tant il-Gvern qed jistieden aktar importaturi u ħwienet tal-merċa fosthom dawk żgħar biex jipparteċipaw f'din l-inizjattiva. Fil-jiem li ġejjin aktar ħwienet mistennija jiżdiedu ma' din il-lista. Il-pubbliku jista' jsib il-lista ta' ħwienet tal-merċa u bejjija kollha li huma parti minn din l-inizjattiva fuq is-sit ekonomija.gov.mt fil-kategorija tal-parteċipanti. Din il-lista se tkun qed tibqa' tiġi aġġornata e kif aktar stabbilimenti bejjija u ħwienet jingħaqdu fl-inizjattiva. Dawk is-sidien jew il-bejjija fosthom ħwienet tal-merċa meqjusa żgħar se jkunu qed jingħataw qgħodja ta' €125 fix-xahar taħt ċerti termini u kundizzjonijiet bħala kumpens għall partiċipazzjoni tagħhom f'din l-inizjattiva. Negozji li ma jaqbżux bejħ ta' €800,000 fis-sena u li se jkunu qed jipparteċipaw f'din il-miżura wkoll se jkunu qed jingħataw din lotja. Persuni li huma siljak jistgħu japplikaw għal vouchers ta' ikel li hu gluten free. Dawn jinkludu għajnuna ta' bejn €65 jew €70 fix-xahar għal dawk li għandhom aktar minn 60 sena jew jinsabu fuq il-benefiċċji soċjali.